Stqarrija tal-Kummissjoni Ewropea maħruġa 3:15 ħabbret li Dalli jirriżenja b'mod immedjat minn Kummissarju Ewropew. L-istqarrija tgħid li Dalli informa b'dan il-President tal-Kummissjoni Ewropea, José Manuel Barroso, wara investigazzjoni mill-ufficju tal-Unjoni Ewropea ta' kontra il-frodi l-OLAF. Il-każ jitratta il-ment li sar f'Mejju li għadda mill-kumpanija produttur tat-tabakk Swedish Match. Din il-kumpanija allegat li imprenditur Malti uża l-kuntatti tiegħu ma' Dalli biex jagħmel gwadan finanzjarju bilha li tkun influenzata leġiżlazzjoni futura dwar prodotti tat-tabakk. Hekk kif il-Kummissjoni Ewropea rċevit dan l-ilment, l-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea ta' kontra l-frodi l-OLAF intalab jiftaħ investigazzjoni. Ir-rapport tal-OLAF intibgħat lill-Kummissjoni it-2 Ottubru. Ir-rapport sab li imprenditur Malti uża l-kuntatti tiegħu ma' Dalli biex jagħmel gwadan finanzjarju bil-għan li tkun influenzata leġiżlazzjoni futura dwar prodotti tat-tabakk. Instabla ma kien hemm ebda transazzjoni bejn il-kumpanija u dal-intraprenditur u ma sar ebda ħlas. Ir-rapport tal-Uffiċċju tal-Unjoni Ewropea ta' kontra l-frodi ma sab l-ebda evidenza konklusiva ta' partiċipazzjoni diretta min-naħa ta' Dalli f'dan il-każ, iżda kkunsidra l-fatt li Dalli kien konxju ta' dak li kien għaddej. L-istess rapport sab li ebda leġiżlazzjoni Ewropea ma kienet influenzata minn dak li kien għaddej. L-istqarrija tal-Kummissjoni Ewropea tgħid li r-rapport li sar intbagħat lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali f'Malta u issa jridu jkunu l-awtoritajiet ġudizzjarji Maltin illi jiddeċiedu kif jimxu l-qudiem. L-istqarrija tgħid li hekk kif José Manuel Barroso informa lil Dalli bir-rapport tal-investigazzjoni, Dalli jirriżenja biex ikun f'pożizzjoni illi jiddefendi ir-reputazzjoni tiegħu u tal-Kummissjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea qalet il Dalli qed jichad b'mod kategoriku is-sejbiet tal-investigazzjoni li saret. Post Dalli b'mod temporanju mtela mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Maros Sefcovic.